Fi kliem il-kumpanija Sargas 18-il xahar ilu kien hawn Malta l-kap eżekuttiv tagħha Heinrich Flescher u ltaqa' mal-Prim Ministru biex jipproponilu li jibni power station b'xejn illi tnaqqas il-kontijiet tad-dawl. Il-proposta li saret lill Prim Ministru kienet tgħid li din il-kumpanija kienet lesta tidħol għal investiment illi jlaħħaq il-biljun euro. Proposta li kieku daħlet fis-seħħ apparti t-traħħis tal-kontijiet tad-dawl kienet tgħin lil Malta tnaqqas l-emissjonijiet serra bi 30%. Fl-uniċi drabi li Lorenz Gonzi tkellem dwar din il-proposta huwa kien iddeskrivija hekk. Inkluż il-proposti li jinkludu li nużaw il-faħam, imma jidhirli illi l-gvern tiegħi bħala preferenza m'għandux imur lura għal soluzzjonijiet li jużaw il-faħam anke jekk il-faħam huwa l-iktar irħis. Sargas hija kumpanija Norveġiża li tispeċjalizza f'impjanti għal ġenerazzjoni tal-elettriku li huma tajbin għall-ambjent. Bħal l-apparat li ridet tagħmel f'pajjiżna u li l-Prim Ministru rrifjutah, Sargas diġà għamlet impjanti ieħor fi Stokkolma. F'intervista li l-kumpanija Sargas kienet tat lis Sunday Times ta' 23 ta' Settembru tas-sena 2007, Sargas kienet tipproponi wkoll li tgħaddi x-xogħol kollu lil Malta Shipyards. Li kieku dan l-impjant li Sargas proponiet daħal fis-seħħ, pajjiżna ma kienx ikollu għalfejn joqgħod jitlob lill-Unjoni Ewropea biex jestendi l-ħajja tal-Power Station tal-Marsa. It-tlieta l-kumpanija ħabbret li nhar il-ġimgħa ser ikun hawn Malta l-kap eżekuttiv tagħha biex jispjega dan l-investiment li jridu jagħmlu f'pajjiżna u li l-Prim Ministru rrifjutah.